Tajb issa naqraw is-silta li jmiss mill-Priedka ta' Ġesu fuq il-Muntanja, kapitlu 6, vers 33, għandna porzjon qasir però importantissimu fejn Ġesu jgħidilna hekk. Imma fitxu l-ewwel is-saltna Alla u l-ġustizzja tiegħu u dawn il-ħwejjeġ kollha l-ikel, il-bies u l-bqija. Dawn se jiżdidulkom. Għalhekk tinkwetawx għall-għada għax l-għada se jinkwieta għalih innifsu, suffiċjenti jew biżżejjed għal kull ġurnata u għat-trabil tagħha. Missieta smewiet nrodulek ħajr tal-li inti ikkomunikajt magħna, robt lejna. Għandna l-ikbar prova ta' dan filli inti bat l-ibnek Ġesu, Emmanuel, Alla magħna, li mexxa fuq l-istess art tagħna, li għadda mill-istess esperjenzi tagħna, ta' omma, ta' sħana, ta' mart, ta' uġieħ, ta' separazzjonijiet. U għal-qasis il-kbir tagħna li jissimpatizza magħna, il-għax sar f'kollox bħalna minn barra d-dnub. U għalhekk mulej aħna għandna il-kuraġġ li nersqu lejk. U għatina mulej li meta nersqu mhux biss biex nisimgħu imma wkoll biex natwaw il-direttivi ta' erf għal ħajjitna. L-erf li ħareġ minn fommu. Bħalma qalu stess, illi l-kliem li jettilkom jien huwa spiritu ħajja. U għalhekk nitolbuk mulej biex tagħtina spiritu ta' sottomissjoni, ta' ubbidjenza grata għal kelma sħiħa tiegħu. Amen. Kienet esperjenza indimentikabbli meta darba jiena u binti morna sefirna Milan u ikkalkolajna li nilħqu naqbdu l-underground u famuż naslu l-lukanda f'5 minuti. Però l-underground sibnieh magħluq għax l-aeroplan it-tardja u kien dalam u aħna kkalkolajna li kapaċi nsibu din il-lukanda. Però tbejjedna mill-station u x'ingħadna bdejna naqtaw qalbna volja bil-GPS kull darba mara. U bdejna nippanikjaw xejn. Ma tarax ruħ barra bdiet nieżla x-xita u għamilna l-isbaħ sa'tejn nduru weħidna ġo Milan, qalbna taqtaq u b'ċerta sens ta' urġenza, b'ċerta sens ta' fixla biex naslu fil-lukan. Fl-aħħar wasalna jisna żewġ tiflieles imxarbin. Meta tkun qed tfittex xi ħaġa fil-kastana l-lukanda, tajjeb, tinsa kollox. Il-konċentrazzjoni ta' moħħok tkun fuq dik il-ħaġa li qed tfittex. Forsi intom ukoll tistgħu tirrakkontaw meta tliftu ċ-ċurkett, pereżempju, meta tlajtu l-belt u ntilfilkom it-tifel jew it-tifla fil-folla, x'paniku jibda jaqbdek u allura tinsa kull interess ieħor u allura tikkonċentra fuq dik il-tfittxija. Ġesu hawnhekk bħala tfittxija long term issa. Tajjeb għax kwalunkwe tfittxija tagħna fenna fjena. Hemm tfittxijiet li jistgħu jistennew jekk jiena tlift il-gazzetta, ma importax. Tifhem. Jekk tlift iċ-ċwievet tal-karozza u tad-dar, dik ħaġa oħra. Vera? Ġifieri hemm skali ta' tfittxijiet. Ġesu jgħidilna l-ogħla tfittxija tagħna, long term, tul ħajjitna kollha hija proprjament din. Fittxu l-ewwel is-saltna Alla u l-ġustizzja tiegħu. Fittxu li tkunu taħt ir-renju Alla bgħajxien ġust u tajjeb qudiemu. Din hija l-bżonn ta' kull bniedem li aħna nkunu f'relazzjoni vitali, f'relazzjoni tajba mal-Alla. Bil-weda illi jekk nagħmlu hekk, il-ħwejjeġ kollha jiżdidulkom. Alla benevolenti mhux se ħallina neqsin mill-affarijiet neċessarji u jgħidilna allura billi għandna nitgħallmu ngħixu ġurnata b'ġurnata meta nafu li Alla sovran huwa gvernanti huwa qiegħed jaħkem fuq kull inċident, fuq kull okkażjoni, fuq kull ċirkostanza illi nistgħu ngħaddu minnha. It-tfittxija ta' ħajjitna għandha tkun is-saltna Alla. Tiftakruni ngħid illi s-saltna Alla hija t-tema maġġura ta' Sidna Ġesu. Matul il-predikazzjoni tiegħu
sakemm dam jippriedka u jgħallem pubblikament, l-iktar ħaġa li jgħallem u saħaq fuqha kienet is-saltna talla. U spjegajilna, preżentajilna b'diversi paraboli. Is-saltna talla hija l-ħaġa essenzjali li aħna neħtieġu. Mhijiex it-tfittxija tal-nies mitlufa. Nies mitlufa għandhom interessi oħra. Ġesu fil-vers ta' qabel jgħidilna illi l-ġentili jfittxu bil-ħerqa tal-ħwejjeġ. Jiġifieri ħwejjeġ ta' id-dinja, jfittxuhom bil-ħerqa. Kulħadd jinsab fit-tfittxija. Il-kwistjoni hi x'tip ta' tfittxija ninsabu involuti fiha. Għal dixxipli ta' Ġesu, it-tfittxija hawnhekk hija mingħajr dubju imqiegħda qudiemnu. Fittxu l-ewwel bħala l-ewwel priorità bħala ta' l-akbar importanza is-saltna talla u l-ġustizzja tiegħu. Il-mitlufa ifittxu ħwejjeġ oħra. Jekk taqra biss il-Vanġeli, tajjeb, għandna kemm il-darba nies mitlufa li qegħdin ifittxu. X'kienu qed ifittxu? Kienu jfittxu mod kif jeqirdu l-Ġesu. Dik li żed ħaġa illi hija repetuta. Nies li jfittxu biex jeqirdu l-Ġesu. Darba minnhom Ġesu konfrontom qalilhom issa qed tfittxu li toqtluni bniedem li għedtilkom il-verità li smajt mingħand Alla. Ikkonfrontom direttament. U rihom illi t-tfittxija tagħhom hija totalment żbaljata. Għax meta xi ħadd qiegħed jiggwidak u qed jurik il-verità, tajjeb ma tistax toħodha kontra tiegħu. Frattant il-bniedem mitluf fl-ama u fil-qerq ta' qalbu dak biss li jasal kif li jagħmel. Frattant, lid-dixxipli ta' Ġesu Alla tom l-Ispirtu Santu tiegħu. L-Ispirtu Santu li jmexxina bħala uliet Alla tajjeb biex attwalment nonoraw u inweġħu lil Alla tagħna. L-ogħla priorità l ta' kull Kristjan tiegħi u tiegħek hija din. Fittxu l-ewwel is-saltna talla u l-ġustizzja tiegħu. U din hija il-marka distintiva biex ngħidu hekk ta' kull Kristjan. Kull Kristjan li ta' bilħaq huwa konvertit, l-Apostol Pawlu fir-Rumani 2 jiddeskrivi hekk. Jgħid li lil dawk li bis-sabar ikomplu fl-emil it-tajjeb u jfittxu glorja u ġieħ u immortalità Alla jagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Huma nies li tarafhom għax qegħdin jippersistu ifittxu b'intensità, b'konċentrazzjoni li jgħixu fl-emil it-tajjeb u jfittxu glorja mingħand Alla mhux mingħand il-bnedmin, ifittxu unur mingħand Alla u immortalità. Bħalma qal Ġesu illi x'iswi l-bniedem jirbaħ id-dinja kollha biex imbagħad jitlef ruħu, jirvina ruħu. Però mbagħad il-kategorija l-oħra tan-nies mitlufa dawk però li jmieru u ma jobdux il-verità, ma jobdu l-ħażen ikun hemm illa u għadab. Ġif bażikament il-bnedmin kollha li jimxu fuq wiċċ l-art qegħdin ifittxu ħaġa oħra. Jew qegħdin ifittxu l-interessi tagħhom, jew qegħdin ifittxu is-saltna talla. Illi dawk illi jirċievu s-saltna talla, dawk illi jissottomettu ruhom għal renju irjali ta' Ġesu, dawn Alla xorta waħda jagħtihom il-neċessitajiet tagħhom. Fil-littra l-Kolossin Pawlu jirraġuna billi jgħidilna jekk mela qomtu ma' Kristu. U qomna miegħu permezz tal-fidi vera. Jekk mela qomtu ma' Kristu fittxu l-ħwejjeġ ta' fuq. Fejn Kristu qiegħed fuq l-eminja Alla. Aħsbu fuq il-ħwejjeġ ta' fuq. Ikkonċentraw fuq il-ħwejjeġ ta' fuq mhux fuq il-ħwejjeġ tal-art. Għax intom mittu u ħajjitkom hija moħbija ma' Kristu f'Alla. Imbagħad meta Kristu jidher fil-glorja, meta Kristu li hu ħajjitna jidher imbagħad intom ukoll tidru miegħu fil-glorja. Il-mixja tagħna minn ġurnata l-oħra għandha tkun illi nesprimu din ir-relazzjoni vitali mal-Alla f'għajxien ġust. L-Apostol Pawlu jispjegana eżattament x'inhi l-saltna talla. Mhix ikel u xorb. Għalkemm l-ikel u x-xorb huma neċessarji għal ħajja fiżika tagħna vera jew le. Ma neċessarji, però Pawlu jgħid is-saltna talla mhix ikel u xorb. Imma ġustizzja, sliem u ferħ fl-Ispirtu Santu. Ġustizzja li tkun sewa malla, li tkun paċi malla.
li tkun f'relazzjoni ġusta mal-Alla. Li minna allura mbagħad mill-ġustizzja jkun hemm islim, tkun taf li inti ħabib mal-Alla, ma tkomx edewa ta' xulxin, u allura minn dik ukoll jirriżulta il-ferħ. Il-ferħ inesprimibbli u mimli glorja. Is-saltna allura li Ġesu qed jgħidilna fittxuha b'intensità, għar b'nofs dik l-intensità li jiena u binti fittixna l-lukanda f'nofs Milan. Imqar bin-nofs. Dik is-saltna hija l-isfera tas-salvazzjoni. L-isfera tas-salvazzjoni. Ġesu hawnhekk iħeġġeġ lilna bħala d-dixxipli tiegħu biex infittxu s-salvazzjoni u magħha nesperjenzjaw ukoll l-għoża u l-provdiment tal-missier smewwiti tagħna, missier ħanin li għadirna li jaf minn xiex aħna għaddejjin. L-iskrittura tgħidilna illi la darba Alla ma iffrankajx l-istess ibnu. Alla mar fl-estremità, hawn hija l-imħabba ħalja tal-missier illi tana saħansitra lill-ibnu stess. Ma setax jagħtina aħjar jew xi ħaġa ikbar minn hekk. Tana l-ibnu stess. Allura miegħu se jagħtina b'xejn il-ħwejjeġ kollha. Pawlu l-Filippin jgħidilhom, u allura jgħidlilna wkoll illi Alla tiegħi jagħtikom kull ma teħtieġu skont l-għana tiegħu fil-glorja fi Kristu Ġesu. U allura jekk aħna dixxipli galbati, dixxipli ta' stoffa, dixxipli li rridu ta' bilħaq nonoraw lill-imgħallem tagħna, li nafu li xtrana b'demmu stess għalih innifsu. Jekk ta' bilħaq irridu nonorawh is-saltna, irridu nagħmluha il-prijorità tagħna. Irridu fil-ħajja tagħna minn ġurnata l-oħra, minn ġimgħa l-oħra, rridu nuru li aħna ta' bilħaq ninsabu taħt ir-renju ta' Alla. Is-saltna għandha tkun il-mira ta' ħajjitna. Allura se nagħtikom 7 modi kif nistgħu nfittxu għas-saltna. Għax mod tajt fittxu l-ewwel is-saltna tal-Alla, però l-Iskrittura tgħidilna kif għandna nfittxuha is-saltna tal-Alla. U naħseb jiena mistoqsija importanti li nsaqsu sabiex attwalment millum stess nfittxuha aħjar milli għamilna l-bieraħ. Kif tfittex is-saltna tal-Alla skont id-direttiva illi jagħtina Sidna Ġesu. L-ewwel nett tfittixha, l-ewwel qabel xejn, titfittixha billi tkun żgur li inti mwieled mill-ġdid. Forsi għal xi tgħidu mhux ovvja, imma ħala ma nassumu xejn. Is-saltna tal-Alla idu nfittxuha billi l-ewwel qabel xejn niżguraw, naċċertaw ruħna li aħna imwielda mill-ġdid. Meta Nikodemu tkellem ma' Ġesu, Ġesu marlu f'rasilajn mill-ewwel, ma qatx idur mal-lewża. Ġesu qallu tassew ngħidilkom, jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna tal-Alla. Nikodemu ma fehmux, qallu kif jista' jkun jiena raġel xieħ nerġa' nidħol f'ġufa minn nitwieled? U Ġesu ikompli jispjegalu jgħidlu tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u mill-ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna tal-Alla. Li tkun imwieled mill-ilma u mill-ispirtu. L-ilma huwa simbolu tat-tindif tal-Ispirtu Santu. Meta l-Ispirtu Santu iħawwel fina ħajja ġdida biex bija nkunu kapaċi nilqgħu l-Evanġelju nemnuh għas-salvazzjoni tagħna. Allura trid tkun taf l-ewwel ħaġa intix riġenerat, intix moti din il-ħajja ġdida, ħajja mingħand Alla. Ma tistax ebda kreatura nifhmu għadi. Ma tista' tagħti l-ħajja li anfisha. Hija kontradizzjoni. Hija xi ħaġa assurda. Huwa xi ħadd li jrid jagħtik il-ħajja. Bħalma l-ġenituri tiegħi tawni l-ħajja tajjeb u l-istess ħaġa lilkom fil-każ tagħkom xi ħadd ħaj irid jagħti l-ħajja lil ħadd ieħor. Kif inkunu nafu aħna xi mwielda mill-ġdid? Fost wejġ oħra Ġwanni jgħidilna li kull min jemmen li Ġesu huwa l-Messija huwa l-Salvatur mibgħut mis-sema huwa mwieled minn Alla u kull min iħobb lil dak li wildu
iħobb lil dak li twilet minnu. Jiġifieri, kull min huwa mwieled mill-ġdid mhux biss jemmen f'Ġesu Kristu, imma wkoll iħobb lil nies bħalu illi bħalu huma mwielda mill-ġdid. Fil-bqija tal-ittra ta' Ġwanni jkompli jgħidilna illi bda narf li aħna għaddejna mill-mewt tal-ħajja għax inħobbu lill-aħwa, għax ngħixu ġustament. Il-ħajja ġusta u qaddisa tagħna hija xhieda illi aħna imwielda mill-ġdid. Però rridu narfu li twelid mill-ġdid huwa x-xogħol esklusiv tal-Alla. Alla waħdu mingħajr il-permess tagħna, mingħajr ma jikkonsulta magħna, Alla fis-sovranità tiegħu iwellidna mill-ġdid. Iwellidna mill-ġdid. Dawk huma n-nies salvati huma mwielda mhux mid-demm lanqas mir-rieda tal-bniedem huma imwielda minn Alla. Ġwanni 1 vers 12. Imwielda minn Alla. Għalhekk Pawlu jgħidilna li għandna nirringrazzjaw lill-Missier illi ikkwalifikakom. Meta tgħid kwalifika, ġifieri għandek bżonn titolu, għandek bżonn xi ħaġa illi tagħmlek intitolat, jekk inti tidħol l-università għandek bżonn ċertifikati so and so, vera? Mela, Alla ikkwalifikana biex nissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fid-dawl li ħelisna mid-dominju tad-dlam u trasferina assaltna tal-iben il-maħbub li fih għandna l-fidwa, il-maħfra tad-dnubiet. Kun taf inti mwieled mill-ġdid billi wkoll titenna fil-qalb tiegħek u taf. U ħadd ma jista' jġielek tiddubita illi inti għandek il-maħfra mingħand Alla mertu ta' Ġesu Kristu. Dan huwa x-xogħol tal-Alla illi trasferina. Meta nisemgħu l-kelma transfer ħafna drabi jiġuna dawk il-każijiet fejn dak it-trasferaw bħala kastik, vera? Minn uffiċċju għal ieħor, Batu Għawdex pereżempju, nisimgħu dan is-sekul tant. Però dan huwa transfer tajjeb. Dan huwa transfer li wieħed jieħu pjaċir bih. Alla jittrasferik mis-saltna mid-dominju tad-dlam minn taħt il-tirannija tax-xitan għas-saltna ta' ibnu il-maħbub. Is-saltna nibdew nfittxuha billi niżguraw ruħna li aħna imwielda mill-ġdid. Kif tkun taf li mwieled mill-ġdid? Għax temmen l-Evanġelju. Għax inti tgħix ħajja niedma. It-tien, is-saltna tal-Alla infittxuha billi infittxu lis-sultan tagħha. Min huwa s-sultan tagħha? Huwa Sidna Ġesu Kristu. Sidna Ġesu Kristu. Nathaniel hekk stqarru int liben tal-Alla qallu int is-sultan ta' Iżrael. Ġesu qallu illi għad tara ħwejġ akbar minn hekk. Temmen għax rajdna taħt it-tina qallu għad tara ħwejġ akbar minn hekk. Għad tara l-anġli tal-Alla tilejnu niżlin fuq bil-bniedem. Dak li jemmen Ġesu jagħtih aktar enerġija, aktar qawwa biex ta' bilħaq iżommu bħala s-sultan tiegħu, li jħobbu bħala s-salvatur, bħala l-ħabib tiegħu, li jmil qudiemu f'qima u devozzjoni sinċira, li jafdah. Huwa salvatur li tafdaħ għax taf li diġà għażlek x'qalilna, mhux intom għażiltu lili. Imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu il-frott biex il-frott tagħkom jibqa'. Din hija l-inizjattiva tal-Alla. Alla li resaq lejna permezz ta' ibnu, għażilna, sejħilna, fdina u issa qed jgħallimna biex nafdawh. Dan is-salvatur, dan is-sultan maħtur fuq is-saltna tal-Alla ta' min ħobbu. Ta' min ħobbu. Kif qed nuru din l-imħabba, din l-affezzjoni tagħna lejn dak li ħabna u ħallna minn dnubietna u għamilna saltna saċerdozju għal Alla u missieru. Kif? Fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ġalbu 2 vers 5 jgħidilna isimgħu ħuti maħbubin. Alla ma għażilx il-fqar tad-dinja biex ikunu sinjuri fil-fidi u werrieta tas-saltna li wiegħed lil dawk li jħobbuh. Bekk nkun qegħdin nuru ta' bilħaq qegħdin nfittxu għas-saltna tal-Alla għax inħobbu lil Ġesu Kristu. U għal-ħabbej tagħna. U dak li ġie biex jikseb għalih innifsu għarusa.
Arusa li tikkonsisti mill-fidili kollha. Arusa li tkun miżewġa miegħu tul l-eternità. Dinja storja ta' mħabba. Dinja storja ta' mħabba. Mibdija minn Alla, aħna nirrispondu għalija, tajjeb, u nuru bħala dixxipli illi aħna ta' bilħaq inħobbuh bl-ubbidjenza tagħna. It-tielet mod kif infittxu s-saltna talla hija billi aħna nitolbu għal wasla sħiħa tagħha. S-saltna talla qiegħda timbena, qiegħda titwessa, qiegħda tinfirex mal-art kollha bil-mod il-mod Ġesu qal is-saltna talla hija bħal ftit mira illi mara tpoġġi fil-għaġna tagħha. Hija imperċettibbli bil-kemm tara dil-ħmira, ma bil-mod il-mod tħemmer l-għaġna kollha. Vera? Jew dik iż-żerrieta tas-senaba illi bidwi jiżra fil-ġnien tiegħu. Hija li żgħar fost iż-żrieraħ kollha tal-art jgħidilna. Imma meta tikber anke l-għasafa tas-sema imorru u jbejtu fil-frejej tagħha. Is-saltna talla mibdija minn Ġesu qiegħda tkompli tinfirex. U aħna nuru illi ta' bilħaq qegħdin infittxuha billi nitolbu għal wasla sħiħa tagħha. U hekk nagħmlu. Meta sinċerament u bil-fidi illi għal nitolbu ħadd tiġi saltnatek. Waħda mir-rikjesti importanti illi għandha tkun inkluża f'kull ġurnata tat-talb tagħna. Ħadd tiġi saltnatek. Meta Ġesu jirritorna fil-glorja tiegħu mal-anġli qaddisa tiegħu, imbagħad is-saltna talla tkun waslet fil-kompletezza u fil-perfezzjoni kollha tagħha. Allura wkoll nfittxu s-saltna talla billi nfittxu nestenduha aħna nfusna. Jiena nirraġuna li la darba huwa tajjeb, la darba huwa essenzjali għalija bħala bniedem, maħluq fuq ġbija talla, illi nfittex is-saltna tiegħu u allura di toqgħod mhux bis-salija, ma toqgħod ukoll għal bnedmin bħali. Dak huwa l-impetu ta' l-evanġeliżmu. Jiena sibt il-ħobs bħala tallab u allura dal-ħobs irid nixxerjaħ ma' ħadd ieħor, naqsmu ma' ħadd ieħor li wkoll kien imġewwaħ bħali. Il-ħobs ħaj li niżel mis-sema biex kull min jemmen, biex kull min jiekol minnu jgħix għal dejjem. Meta nitkellmu dwar evanġeliżmu li inti taqsam il-Vanġelu ma' ħadd ieħor. Li inti dak li rċivejt b'xejn tagħtih ukoll b'xejn lil ħadd ieħor. Li tintroduċi lil mitlufa mas-sultan. Tant tħobbu lil Ġesu is-sultan li tixtieq il ħadd ieħor ukoll jarfu u jagħtih qima bħala s-sultan tiegħu wkoll. Sabiex huma wkoll isiru ċittadini tas-saltna tas-smewiet. Li tkun tixtieq li Alla jkun magħruf bħala s-sultan sovran fuq l-art kollha. Pawlu lill-presbiteri ta' Efesu qalilhom: issa ara jiena naf li intom ukoll li fostkom għaddejt nipriedka s-saltna minnhom se taraw iċ-ċiżjed. Kien jaf li mhux se jerġa' jmur lura Efesu, qed ikellhomhom mal-aħħar darba, però iddeskriva dak is-sentejn li kien f'Efesu għaddejt fostkom nipriedka s-saltna talla. Dak kien il-motiv tiegħu. Dak kien il-għan tas-safra tiegħu. Wasal Efesu biex ixandar is-saltna. U ma ngħidx bl-istess mod, imma wkoll aħna Kristjani komuni rridu nkunu involuti biex forsi ma nipritkawx is-saltna talla. Maħniex imsejħin biex kollha kemm aħna biex nippritkaw is-saltna talla formalment u pubblikament. Imma nistgħu nitkellmu dwar is-saltna talla, vera jew le? Nistgħu nitkellmu. U hawnhekk m'għandniex skuża. Jekk kapaċi tgħid riċetta bħala mara tad-dar lil ħadd ieħor u tajda x'għandha tagħmel biex tagħmel das-sufflé tajjeb, dak bl-ingredjenti u mbagħad bil-passi waħda wara l-ieħor u naħseb jiena tagħmel hekk mingħajr ma tlaqlaq u mingħajr ma tinfixel, vera? Allura kapaċi tixxerja ma' ħadd ieħor l-Evanġelju. Vera? Kif Alla u Alla qaddis li jkastiga d-dnub, kif aħna midinbin u ħaqna l-infern, kif Ġesu ġie biex bil-mewt sostituzzjonari tiegħu, ġifieri miet minflok il-midinbin, u Alla issa qed isejħilna allura għall-indiema biex aħna nafdaw f'Ġesu ħalli niksbu l-ħajja ta' dejjem minn għandu u l-fidwa minn għandu. Dak huwa l-Evanġelju li aħna rridu nitkellmuh ma' ħadd ieħor, nixxerjaw ma' ħadd ieħor. Jekk inti sifirt safra u ġejt lura u kapaċi tgħid ma' ħadd ieħor fejn mort u x'għamilt u x'kilt,
lingwaġġ komuni li nużaw fil-ħajja tagħna ta' kuljum. M'għandix ikun diffiċli allura la darba għandek il-sien f'ħalqek, imma jrid ikollok ukoll il-kumpassjoni f'qalbek u l-imħabba lejn il-proxmu illi tasal biex tevanġelizza hemmhekk tkun qed turi li ta' bilħaq hija tfittex is-saltna tagħna. Il-ħames mod kif nistgħu nfittxu s-saltna tagħna hija billi tissottometti personalment għar-renju tagħna billi tobdi il-kmandamenti kollha tiegħu. Il-Bibja jmotija lilna biex nkunu bnedmin talla adekwati jew fornuti għal kull emil tajjeb. Mhuwiex stalina li nażlu x'nemnu jew x'nobdu mill-Iskrittura. L-Iskrittura hija kors sħiħ moti lilna. Ġesu jgħidilna li intom sejħu li mallem u sit u sewa tagħmlu għax hekk jien. U allura ippretenda bir-raġun illi il-kmandamenti li tagħna fosthom u l-ikbar wieħed li nħobbu lil xulxin bħalma ħabnahu għandha tkun ir-regola ta' ħajjitna. Illi nkunu sottomessi għal kmandamenti tiegħu. Illi tobdi mqar bi prezz personali, mqar meta l-ubbidjenza tiegħek lejn Ġesus Sultan tiswilek. Tiswilek fuq il-post tax-xogħol, tiswilek fl-impjieg tiegħek, fin-negozju. Għaliex għax tittejx ħajja dritta, ħajja sinċira quddiem Alla. Pawlu darba ikkonfronta lil Korintin li kien hemm xi wħud li qed jiżżarġnu u jitkesħu jaħsbu li waslu. U għalilhom dalwaqt se niġi għandkom jekk is-sit irid u mbagħad se nkun naf mhux id-diskors ta' dawk l-arroganti imma s-seta tagħhom għax is-saltna talla ma tikkonsistix fid-diskors imma fis-seta. Ħafna nies jaħsbu li għax jitkellmu lingwaġġ reliġjuż u kapaċi jikwotaw il-Bibja li jinsabu fis-saltna talla. Mhux il-każ, mhux neċessarjament li inti salvat għax għandek tarif meħud mill-Iskrittura mqazza. Pawlu jgħidilna li s-saltna talla ma tikkonsistix fid-diskors. Diskors huwa rħis illi kulħadd jista' jgħid li jrid. Imma fis-seta ġifi kemm inti Alla qed jaħdem fik bil-qawwa tiegħu biex ta' bilħaq tkun reċipjent nadif għalih. Darba ġiviet għandi professjonist u kien ferħan sejtir u kien eċċitat u għalli x'qed jiġri. Qedlu x'qed jiġri għidli. Għalli tant inħossni ferħan il għaliex qiegħed naqra l-Bibja u nemmina u din hija esperjenza li qatt ma kelli qabel tista' tiggwidani. U fost id-diskursat għalli allura jiena kien professjonist għalli obbligat illi noħroġ irċivuta fiskali lill-klijenti kollha tiegħi. U għatlu x'taħseb inti? Qed tifhem. Ma kienx preparat jagħmilha. Għaliex kien sinċir miegħi, ma kienx preparat jagħmilha. Wara hemmhekk niddubita jiena il-ġenwinità ta' nies bħal dawn li huma emozjonalment mimlijin diskors sabiħ u ħafna sentimenti ta' ferħ ukoll, vera? Però mbagħad mhumiex lesti li jobdu il-kmandamenti ta' Sidna Ġesu. Is-sitt mod kif nistgħu u għandna nfittxu s-saltna talla hija billi nkunu konċentrati fuqha, kif għadna meta tfittex xi ħaġa importanti, tkun ikkonċentrat fuqha. Ma tagħmilx elf ħaġa oħra magħha, vera, tkun ikkonċentrat fuqha. Bajn indiviża bħala t-teżor tagħna. Ġesu jirrakkonta dik il-parabola ħelwa, però tant sinifikanti ta' raġel qed jażaq fl-għalqa u fid-daqqa u l-ħin il-masqa tiegħu teħillu fil-ħamrija, kiexa fil-ħamrija u jsib dat-teżor. Ma kienx qed ifittex it-teżor. X'għamel bil-ferħ li qabdu mar beħ kull m'għandu biex ikollu biżżejjed flus ħalli jixtri l-għalqa bit-teżor b'kollox. Kellu allura azzjoni waħda kbira li kellu bżonn jagħmel. Però mbagħad parabola tewmija magħha hija ta' dak il-merkant, jew negozjant, illi xogħlu kien illi ibieħ u jixtri il-perli. Però
meta sab din il-perla tant kbira u sabiħa, x'għamel? Beħ il-perli l-oħra kollha li kellu li stmom qishom żibeġ ma jiswew xejn biex ikollu biżżejjed ħalli jixtru l-perla l-kbira. U dik hija s-saltna tal-Alla, l-perla l-kbira. Li dan ħad l-azzjoni biex attwalment jakkwista għalih innifsu il-perla tant u tant mixtieqa. Qegħdin ifittxu għas-saltna tal-Alla bħala teżor imprezzabbli, bħala il-mira ta' ħajjitna, jew bħal dawk ix-xebbiet 5 kienu bil-għaqal u kellhom żejt fil-kus, 5 kienu boloħ u ma kellhomx żejt. Dak il-5 xebbiet li bla żejt fil-kus tagħhom kienu pretendew li għandhom jintlaqgħu mill-arus meta jiġi lura, però l-bieb instabat f'wiċċhom, vera? Kif qegħdin fittxuha s-saltna tal-Alla? Konċentrazzjoni, konxjament, matul ħajjitna. Finalment is-saltna tal-Alla infittxuha billi nkunu ambizzjużi għaliha. L-ambizzjoni kapaċi tkun ħażina tirrufinalek ħajtek, vera meta inti għandek ambizzjoni u rivalità kontra ħadd ieħor. Però hemm ambizzjoni tajba. Hemm ambizzjoni li l-Iskrittura tirrikmanda. Meta inti tkun ambizzjuż għas-saltna, ħaddiem għaliha. Pawlu jsemmi fil-ittra l-Kolossin ċertu kollegi tiegħu li kienu jaħdmu miegħu fl-Evanġelju. Jgħidlek, iselli għalikom Aristarku l-ħabsi flimkien miegħi u l-kuġin ta' Barnaba Marku li dwaru rċevejt ordnijiet jekk jiġi għandkom għatuh merba. U Ġesu li msejjaħ ġustu, iselli għalikom ukoll. Dawn biss huma l-kollaboraturi miegħi għal saltna tal-Alla li huma miċ-ċirkonċiżjoni u servew ta' komfort għalija. Tisemmu dan nies, għax kultant il-Pawlu naħsbu li huwa xi wieħed waħdu u li jagħmel dak kollu waħdu, x'hemm minn dan. Pawlu dej kellu nies, kollegi tiegħu li vjaġġaw miegħu, ħadmu miegħu, Barnaba, Marku, Ġustu, Aristarku, Luqa, vera? Però dan isemmihom bħala kollaboraturi miegħi għal saltna tal-Alla. Nies ħaddiema għal saltna tal-Alla. Il-mistoqsija tiegħi din. Kif u kemm qed taħdem għas-saltna tal-Alla? Ta' bilħalu pjaċir meta narakom tinvolvu ruħkom f'dak kollu li jista' jsir biex il-Knisja tikber, tissaħħaħ, titqawwa u nkunu kapaċi nilħqu l-dawk ta' barra. Din għandha tkun l-ambizzjoni tagħna l-koll. Mhux kulħadd għandu l-istess kapaċitajiet, ovvjament. Mhux kulħadd huwa msejjaħ biex jaħsel l-art jew biex jikteb il-kodba, mhux kulħadd. Imma għandna doni diversi illi l-koll flimkien jekk inħadmuhom b'fedeltà u bibżulija ngħaddu l-qudiem. Vera? Nkunu qegħdin ambizzjużi għas-saltna tal-Alla. L-ambizzjoni allura hija commendibbli meta hija mirata l-saltna tal-Alla u l-għajxien ġust qudiemu. Pawlu f'waħda mill-ittri tiegħu jgħid aħna wkoll ambizzjużi ħalli nkunu noġbuh ferm lill-Alla, nkunu noġbuh ferm f'kull qasam, f'kull ħin. Sew jekk qegħdin id-dar fil-ġisem jew barra mid-dar. Sakemm qegħdin ngħixu f'dan il-ġisem irridu nkunu ambizzjużi għalih. Meta s-saltna tal-Alla nfittxuha hekk, fitxu l-ewwel is-saltna tal-Alla u l-ġustizzja tiegħu. Imbagħad ta' bilħaq l-inkwiet pueril, l-inkwiet trivjali li ħafna minna forsi ikidna u jarqilna ħajjitna ma jibqax lokalih, vera ewla. Għaliex għax l-attenzjoni tagħna hija mixkuta fuq ħaġa waħda biss. Bl-ansjetà nkunu qegħdin nuru dubju fis-sovranità omnipotenti fit-tjieba ta' Alla lejna. Bl-ansjetà nkunu biss distratti mill-lan veru ta' ħajjitna. X'inhu lan veru fittxu l-ewwel is-saltna tal-Alla u l-għajxien ġust qudiemu. Dak huwa lan veru ta' ħajjitna. Ġesu allura iwiet illi Alla jissodisfa l-bżonnijiet veri ta' dawk illi jirriskjaw kollox għalih. Għaliex meta Ġesu qed jgħidilna ikkonċentraw fuq is-saltna tal-Alla. Ikkonċentraw fuqha. Qed tifhem? Nistgħu ngħidu li qegħdin nirriskjaw għalih, però m'hemm ebda riskju. Fir-realtà m'hemm ebda riskju
Għax aħna miżmuma fi ħdan Alla omnipotenti. Protetti taħt il-ġenħajn eterni tiegħu, vera jew le. Din hija l-modja tal-fidi li Ġesu ipoġġi qudiemna. U allura l-ansjetà l-inkwiet m'hemmx lokalih f'qalb it-tixxiplu il għaliex l-hawnhekk għadu ma wasalx. Vera aħna ninkwetaw dwar il-futur, futur donu ibeżżana x'ma nafux ġej. Frattant, Ġesu jgħidilna għalhekk tinkwetawx għall-għada x'għada se jinkwiet għalih innifsu. Għada għandu t-tabja tiegħu. Għejx illum, għejx fil-preżent. Però ġuħutu ma tant vizzjati bl-inkwiet illi jekk ma jsibux fuq xiex jinkwetaw bħalissa, jivvintaw fuq xiex jinkwetaw għada. Jew jinkwetaw illi seta ġara hekk, però. Seta ġara hekk, meta ma ġarax. It-tieni raġuni għalfejn ma nix ninkwetaw hija illi tgħallem għejx illum. Il-passat tgħallem minnu. Il-futur qiegħed f'idej Alla, għejx illum. Biżżejjed jew suffiċenti għal kull ġurnata hija trabil tagħha jew l-inkwiet tagħha. Bekk inkunu tabilħaq qed nuru li aħna tabilħaq ninsabu taħt il-sorveljanza, taħt il-protezzjoni tajba ta' Alla l-bierak. Li jena jiġin f'moħħi il-każ ta' Ġeremija. Meta Ġeremija tħalla waħdu ma' ftit nies oħra wara li l-Babilonjani erdu l-belt ta' Ġerusalem, għamlu invażjoni militari sħiħa u Ġeremija kiteb il-ktib tal-Lamentazzjonijiet. Meta dbekka fuq il-belt imħarbta u mġarfa ta' Ġerusalem bit-templu b'kollox. Tiġrifa waħda. U frattant, f'dak il-ħin l-Alla qallu l-imħabbiet sodi tas-sit ta' bilħaq qatt ma jedew, qatt ma jieqfu. Innota mhux l-imħabba, l-imħabbiet waħda wara l-oħra. The loving kindnesses. Waħda wara l-oħra. Mewġa wara mewġa tal-imħabba tagħha. Il-kumpassjonijiet tiegħu ma jfallu qatt huma ġodda kull filgħodu. Kbira hija l-fedeltà tiegħek. Għaliex? Għaliex għalkemm għaddew minn dik l-esperjenza kera ta' invażjoni u eżilju, Ġeremija kien jaf illi hu jinsab sewwa Alla. Illi hu għandu l-maħfra ta' Alla. Illi huwa Alla jaf bih, jafu bismu. Eżajja jgħidilna lil minnu sod fil-moħħ. Int se żommu fis-slim perfett, fis-serenità u tranquillità perfetta għax hu jafda fik. Afdaw fil-mulej għal dejjem. Għax falla s-sit tagħna għandna blata dejjema. Amen.